Il-Prim Ministru Roberta Bela għadu qed jittama li l-ġurnalisti u l-poplu Malti Wawċi jinsa l-iskandlu li sapruħu fih il-Ministru tiegħu Anton Refalo li qed jokkupa villa fil-qala bil-veduta tal-baħar li għaliha ilu ma jħallas kera snin twal. Fil-fatt propju ftit jiem wara li ddikjara ma' dan l-istazzjon li se jkun qed jidentifika min is-sit tal-proprjetà u tenna li se jkun qed jiċċekkja l-ftehim tal-kuntratt. Dan hekk kif id-dokumenti għadhom qed jinżammu moħbija. Tant li Net News baqa' qatt ma kellu aċċess għal dawn is-suppost provi li juru kif saret din il-kirja l-istess villa li fija għamel żmien jgħix fiha il-kap tal-mafja ta' Torina. Xi ġimielu kontet li kont se tiċċekkja min kienet il-mara sit il-proprjetà tal-qala. Li se iċċekkjajtu taf min hi? Minn dak li jien informat il-Ministru Refalo għadda l-ftehim lill-Media House partikolari, ma nafxux aktar minn waħda ma smajtu. Inna li għaxad nibgħatlu l-email. Nista' niċċekkja ġifieri fimni. Storja redikola. Ċekkix redikola jew le f'dan il-punt. Laqas nafu minnu sit il-post. Fil-każ niċċekkja l-ftehim tal-kera u wieħed iħares leh. Intant Roberta Bela kompla jattakka l-ħidma investigattiva tal-ġurnalisti dwar din l-istorja ta' Anton Refalo fejn iddikjara li l-istorja hija waħda redikola.